28 rikonoxximent unuri li nataw fjum ir-Repubblika bħala sinjal ta' ġieħ pubbliku lill-att ta' Maltin li jiddistingwu ruhom fuq sma differenti tal-ħajja. L-ex-deputat Prim Ministru Louis Grech ingħata l-ħatra fl-Ordni Nazzjonali tal-Meritu jew ġieħ ir-Repubblika. Meta wieħed bħali kollu dat tip ta' rikonoxximent, tant ikun hemm gratitudni, apprezzament, ukoll irrid ngħid li ikun hemm ukoll xi sens ta' umiltà fih ukoll għax tkun taf li rikonoxximent tiegħek għamiltu għal pajjiżek. L-istess ġieħ f'livell ta' kumpann ingħatah l-eks Ministru George Vella. Unur li spikka kien dak fil-livell ta' kumpann onorarju lill-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk. L-eks Ministri Leo Brincat, Joe de Bono Grech u Luis Gallia ingħataw il-ġieħ fil-livell ta' uffiċjali. Malta ta' tiġiħu koll il-dawk il-persuni ta' nazzjonalità barranija li jkunu distingwew ruhom fuq sma differenti tal-ħajja fit-tisħiħ ta' relazzjonijiet internazzjonali jew li jkunu kisbu r-rispett u l-gratitudni tal-poplu tal-Gżejjer Maltin. Borislav Tsvetskov Bojanov, konslu onorarju għal Malta fil-Bulgarija, u Ġubran Tawil, ex ambaxxatur għal Palestina f'Malta, ingħataw il-ġieħ fil-livell ta' uffiċjali onorarji. In-negozjant stabbilit fil-farmaceutika Reginald Fava ħallu nur ta' ġieħ ir-Repubblika fil-livell ta' membru. Għalija ifisser ħafna għax li jkollok gvern li jirrikonoxxi x-xogħol li inti tkun għamilt tal-pajjiżek u għall-komunità kummerċjali huwa sinifikat kbir. Inħossni ferm orgoljus u llum hija ġurnata kbira għalija u għall-familja tiegħi kollha. Unħossni ferm emozjonat ukoll. L-istess rikonoxximent ingħata lil John Bencini, Joe Camilleri, Paul Camilleri Kauki, Dominic Fenech, Charles Flores, Godfrey Anthony Laferla u Richard Matrenza kif ukoll lil Francis Ebejjer wara mewtu. Lorenzo Attart ukoll wara mewtu ingħata l-midalja l-qlubija wara li ħadem biex kiseb ikel u fuel fi żmien il-gwerra. Wara mewtom ukoll Joe Attart imfakkar għax-xogħol volontarju li wettaq u Susan Malvini, pjoniera fix-xandir l-aktar għal programmi edukattivi, ingħataw midalja għal qadi tar-Repubblika. L-istess unur ħaduh Gertrude Tabela, Anna Kalleja, George Farrugia, Godfrey Grima, Joseph Seracino, Salvo Vella, George Zara u Charles Carmelo Zammit.